Kienet imnedija l-21 edizzjoni tal-Life Cycle Challenge li din is-sena se tieħu l-ċiklisti lejn l-Arġentina u ċili. Minkejja li l-isfida fadlilha ftit anqas minn 8 xhur biex tittella, bdiet ħidma intensiva ta' promozzjoni u biex tinħoloq kuxjenza fost il-poplu biex jgħin lil minnu fil-bżonn. Shirley Cefaj, chairperson tal-Life Cycle Challenge, fissret l-sfidi li jiltaqgħu magħhom il-pazjenti li jkollhom imorru għal-kura tal-kliwi f'Renal Unit. Il-problema li nara jien personalment li hija li il-problema tal-kliwi in-nies ma tantx jifhmu x'inhi. Hija problema li inti meta jmirdulek il-kliwi irridu biss imorru 3 darbiet fil-ġimgħa, 4 sigħat kull darba ġifier 12 siegħa fil-ġimgħa biex jagħmlu dialysis l-isptari. L-isfida tal-Life Cycle se ssir bejn il-11 u l-25 Ottubru u tinkludi 2000 km taqdif. Sissa diġà reġistraw 32 ċiklist u 8 membri fit-tim ta' appoġġ. Buħut minn dawn diġà wettqu l-isfida għal aktar minn darba. Il-fundatur tal-Life Cycle, Alan Carey, innota kif sa mill-1999 sissa l-isfida ħadet li ċiklisti f'49 pajjiż, l-akbar wieħed ikun ir-Russja u l-iżgħar l-Istat tal-Vatikan. Iċ-ċiklisti se jitilgħu sa 4000 metru ogħla mill-livell tal-baħar, fejn smat li dawn se jkunu qed ikopru medja ta' 90 km kuljum b'veloċità ta' madwar 20 km fis-siegħa. It-tnedija saret fil-Hilltop Gardens fejn ingħat ukoll li ġie kkonfermat il-ftehim bejn l-Għaqda u Nestlé Malta.